كمان نادين فلوسكم Biċċa kbira mill-problemi tal-pajjiż isibu l-ewwel tagħhom fil-rubija eżaġerata bejn il-klassi politika u l-klassi tan-negozju. U l-aktar eżempju kristallin ta' din it-traġedja li tqanna biha ċ-ċittadin Malti huma preċiżament l-istazzjonijiet politiċi. M'għandi xejn kontra n-negozju, anzi f'ċirkostanzi raġonevoli nidħollu. Ejja nagħmlu lira. Taf kemm għandi minnhom dal-maskri jien. Però tlaqna lura l-Marzu tal-2017 meta d-DB Group kienet jixri l-art tal-ITS minn għandna il-poplu biċċiċri waqt li suq tal-propjetà kienet jisplodi. Il-PN kien ħareġ kontra l-bejħu fil-pront tad-DB Group talbu lin-nazzjonalisti jroddulhom lura donazzjonijiet li ammontaw għal 76,000 euro. Imma 76,000 euro jiksru għal tliet darbiet il-liġi tal-finanzjar tal-partit li timponi l-limitu ta' 25,000 mingħand kull donatur. Mela daw x'għawdu eżatt. Skont tad-DB, il-PN għamel ta' biruħu li bieħlu b'70,000 reklami fuq in-net, meta fil-verità kien qed jiġbor donazzjoni illegali. Għaliex aħna għandna nagħtu lura xi ħaġa li hija kompletament illegali. Fil-qasir in-net sfigura ruħu minn stazzjon tat-televiżjoni sar magna tal-ħasil tal-flus. Hu li jagħmel din l-istorja ħafna aktar gravi u kemm ħassehom komdi tad-DB jikxfu solmhom pubblikament li kienu kompliċi f'tali eżerċizzju. Bħalli kieku għalihom naħwieġ li jseħħu kwotidjanament u l-liġi tot taċ-ċittadin komuni imma l-klassi tal-politika u xi ħut min-negozjanti li lesti jiddiljaw minn wara l-purtieri l-istess liġi. Ma tapplikax. U dan ħwejjeġ li nafu dwarhom ma xperċu fil-beraħ minn negozjant li ma ħarx dak li riet u beda jsabbat saqeħ. Immaġna xem tal-innegozjar għaddej li hemm il-lajn li l-poplu għaż biss qatt se jxommu. Zitt ma dik il-fatt li l-istazzjonijiet jeħtieġu cash flow tal-qaddisin u mal-art intebaħ kemm dawn huma fil-fatt priża faċli għal negozjanti kbar li ma jiskruplawx wisq. Immaġina kinti wasal l-aħħar tax-xahar u qed tmexxi in-net, il-wan, whatever, fil-kont tal-bank mhux toqba' għandek ta' barriera ta' jien naf 1,200 mingħajr ma trid u m'għandik xtor ta' xi ħadd diema familji għandhom se ddur fuq min jista' jaqlaq minnha di. Tolbu jaqtalek ċek biex tajjex l-istaf. Imma mbagħad kemm isir aktar probabbli li meta jmissek issemma leħnek fisem minn eleġik jibqa' magħluq għax ikunu soddewlek jien naf b'xi 100,000. U għal 100,000 tiegħek aħna nkunu tlifna xi 100 miljun bħal ma tlifna bl-ITS. Ovvjament inti tgħid li ġan, imma la fin Malta wkoll tista' tiġi dara mal-ħajt u tmur tittallab, mela ma tistax, ħajr xi elektrogas li l-gvern iggaranti l-adjun tagħha mal-bank biflus il-poplu. Kull intrapriża tista' ssib ruħha fuq xifer li rdum. Bid-differenza li kull intrapriża tal-pajjiż ma tivvutax fuq l-appropriazzjoni tal-art tal-poplu, ma tiskrutinizzax tenders, ma tilleġislax, ma tqassamx plus il-poplu kif jidrahi u ma tiffirma ebda kontratt fisimna il-Maltin kollha. Is-seta' hija enormi u tentazzjoni li dik is-seta' tinxtara hija ferm u ferm ikbar. Vera jeżisti r-riskju li negozjant jifqal il-pereġin billi għal daqstant il-pereġin ma jgħaddex mill-arbi l-ġurnalistiku tas-soltu imma wan. Il-pereġin ma jilleġislax u m'għandu ebda mis-setat li tkellim issa dwarhom li jista' jagħti opinjoni u tu tad-DB jagħmlu negozju mal-lavin nagħtu każ nistedinkom idduru l-videos ta' kaxxaturi u taraw kemm il-darba wara l-oħra wara l-oħra kennejt il-kritika tiegħi fuq dan il-każ mingħajr riservi ta' xejn. Apparti li jabli dawn l-istazzjonijiet broke. Granted, għajda nistaw nisguraw ruħna minn tali statements għax inserta l-1 ilu 10 snin ma jdaħħal l-accounts awditjati mal-MFSA. Accounts hija xi ħaġa li qed irid nidħol fiha. U tan-net 17. Kemm għandna dejn mhux affarik. Kemm għandna dejn mhux affarik. Istanz oħra fejn hemm liġi li tapplika għalik iċ-ċittadin u liġi oħra għall-partiti. U biex vera naqdu Trentun fi żmien il-COVID il-1 net qed jingħataw bejniethom tal-inqas 180,000 euro fix-xahar minn flus il-poplu. Fluskom biex jibrainwashjakom. Meta dan, ħadd ma jista' jgħid għandhom x'bżonn flusna jew le, għax l-accounts kif għedna ħadd marhom. Vera li qabli broke imma jista' jkun għandi żball u mifqu għajn billiri. Mingħajr ma nistudjaw il-kontijiet ma nistgħu qatt inkunu nafu. Immaġna nagħtu l-weight supplement lil min jaħdem bl-aktib. Wara kollox dis-satra kollha ngħid jien xi tidua meta kont naħbis sigaretti minn ommi taħt il-PlayStation għax naf li kont qed nagħmel ħażin. U intom allura apparti li bħalissa l-bqija tal-poplu qed jitassar mill-grinder tal-manifal. Kapulja ġabuhom l-intrapriżi jiffetqu fihom u intom li suppost qed tmexxu b'eżempju qed tiġu titnejku mill-liġi u minnha f'daqqa.
immaġna l-awdituri tal-Manival xieħokku rasom meta jqisu li qasm min jagħmel liġijiet mhu josservhom aħseb wara l-bqija tal-poplu. Qed toħorġu nagħtan is ukoll. Bernard, kemm tħossok kredibbli tħanbaq fuq trasparenza b'inbox mimlija 17-il sena reminders mant l-MFSA biex kif ukoll komminuta tadulhom waħda l-files. Issa fuq il-każ kostituzzjonali li fetaħ il-lavin u kif mingħajr ebda sorpriża l-partiti qed jiġu jaqgħu jqumu mill-ogħla dokument legali tar-Repubblika Maltija. Il-Kostituzzjoni titlob li f'xandir relatat mal-affarijiet kurrenti u l-politika ikun hemm kemm jista' jkun imparzjalità, kemm jista' jkun. Li għandna f'dal każ huwa l-kontra, kemm jista' jkun propaganda. Aħna nappoġġjaw il-Partit Laburista. Din l-aġenda tagħna imma dam hu stazzjon politiku x'għandu x'jaqsam. Imma jista' jkun li tara l-news fuq il-One mingħalik li bniedem reġa' sab triqtu lejn il-ġnien tal-Eden u titfgħu fuq in-net qisu l-apokalissi se tfaqqada maż-żerni xi ħadd minnkom qed jitnejjeg bina, xi ħadd minnkom il-verità qed jilwiha sa ma jerniexxilu jiddefesa fin-narrativa li qed jittanta li jbellanna. Issa ovvjament purament imparzjali minix min il-qaħba jista' jkun kompletament imparzjali. U għalhekk il-Kostituzzjoni tgħid kemm jista' jkun, imma bejn bniedem kull danni qes mill-imparzjalità u propagandist hemm baħar jaqsam. U żgur li ma nistax nitpinġa bħala xi merċenarju ta' partit jew ieħor fuq il-PL tkellim kemm kien hemm bżonn u l-aħħar kaxxatur kien prattikament kwarta nżar mal-Nazzjonali sti spare part. Kristi, faċċata xogħol mal-Gvern tnax il darba f'erba fucking snin. U xorta ġabret il-paga. Tlabniha turdilna l-paga lura mela ma tlabniex, imma spiex taqaltilna li laħqet nefqithom żejt għall-wiċċa li kien tant nieqes minnu. Ovvjament, min itenni mod ieħor jew vittma tal-propaganda, jew propagandistu stess. Ara bro, it-tir żgur żgur għandu jkun il-pluraliżmu mal-kelma plural qatt ma fisret tnejn biss hemm bosta li ħna f'dal pajjiż li hemm mill-aħmar u l-blu minkejja l-propaganda tal-partiti tagħmel l-almu tagħha biex aħna nemnu l-kontra. X'qal dwar dan l-ex-president George Abela? Bażikament, li f'demokrazija u fl-interess taċ-ċittadin li jkollu aċċess għall-veduti kollha, inklużi dawk li ma jappartjenux għaż-żewġ partijiet il-kbar. Interess li kif inhuma l-affarijiet fix-xandir mhux qed jiġi imħares. Dan kien il-qofol ta' stqarrija li għamel l-ex-president fl-2011, stqarrija li hija preċiżament l-ispirtu ta' din il-kampanja. Ara hemm niżlaq badnija fin-91 meta mill-Parlament għaddit liġi komuni biex il-partiti jippruvaw jillapazzaw kif jistgħu għal fatt li kien beħsiebhom jiftħu l-istazzjonijiet tagħhom u b'konsegwenza jiksu l-Kostituzzjoni. Għax sa mill-bidu ma kellhom ebda ħajra li jkunu imparzjali skont il-liġi komuni li aħna qed ngħidu qiegħda f'konflitt dirett mal-Kostituzzjoni. Jekk partit wieħed jikser il-Kostituzzjoni, ħażin, imma jekk jiksru għal tnejn, flimkien, mela mbagħad kollox waqaf postu. Kienu u għadhom jargumentaw li la darba l-PN kollu stazzjon fejn jipperpetwa l-propaganda tiegħu u l-PL l-istess, mela f'dak il-każ fil-pajjiż ikun intlaħaq stat ta' imparzjalità. Bħalli kieku l-unika żewġ perspettivi li jeżistu f'Malta huma tagħhom it-tnejn biss, imma ngħid jien il-liġi ta' 91 li ħna li ma jedwux il-kantalina partiġana. Fejt ismu, meżad. Mbagħad jgħidulek iftaħ stazzjoni, intux bħal m'għamel l-ismex. Ara men, l-ismex għandu numru ta' segwaċi u operat kważi ineżistenti. Ħdejn in-nettu l-wan inqas minn negliġibbli. U raġunijiet huma ovvji, l-ismex huwa kompetitur f'suq fejn qed jikkompeti miegħu qiegħed ukoll jikteb il-liġijiet kif jaqbillu bħall-liġi tan-91. Apparti li mbagħad hemm l-awtorità tax-xandir li tara li tal-liġijiet jiġu nfurzati. Again il-bord inkarigat b'dan maħtura nofs mill-PN u l-bqija mill-PL. Ma kienx biżejjed li r-regoli tal-logħba jinkitbu mill-proprjetarji tal-akbar żewġ stazzjonijiet talli l-istess uħud jiddeċidu wkoll jekk dawn ir-regoli humiex miksura jew le u minn min. Qisek qed tilgħab logħba futbol fejn il-coach ta' tim minnhom huwa l-president tal-FIFA u fl-istess ħin ir-referi wkoll u lil hinn mill-liġi hemm l-influwenza eżaġerata ta' ħwejjeġ dubjużi bħas sitwazzjoni tad-DB u l-PN. Again l-ismex fuq artijiet tal-poplu ma jivvutax x'il-qaħba jtuħ 70,000 jagħmlu tad-DB Group. Issa id-dritt tal-espressjoni demokrazija sagrosant, però ugwalment imqaddes jibqa li int ma tabbużax mill-pożizzjoni politika li jafdak biha l-poplu biex lajta tiegħek tajjet 100 miljun darba aktar minn tiegħi biex il-punt tiegħi imut fuq omu. Mhux għax dak li qed nistqar jien mhux validu, imma għax inkun illeċitament bnejt magna ta' storbju li awtomatikament titfen lilħna li mhux allenjati miegħek. L-imparzjalità ma tista' qatt tintlaħaq kemm il-darba l-ground dialogiku li qed nilagħbu fih żur żieqab minn mhux partiġan maqbud fil-qiegħ iħares il-fuq. Ovvjament, hemm nistalla jaħdmu mal-wan u mal-net produtturi ta' series, atturi li xħala bibhom mill-politika jistess fuq il-wan dejt u ovvjament dawn l-uħud li qed jaraw kif jagħmlu biex jaqraw ħobżhom jixrilhom bisħieħ
pjattaforma mhux ovvja, imma ma jsegwix automatikament li biex din il-pjattaforma teżisti se jkollna nkomplu nġerħu l-abbuż kwotidjan taċ-ċittadin komuni. U ma nagħmlux bħal tad-divorzi, bro, id-dinja tajt mod u Malta biss tajt il-kontra. Hemm raġuni għalfej dis-sitwazzjoni ma teżisti imkien fid-dinja demokratika għajr f'Malta. L-istazzjonijiet jistgħu jibqgħu imma l-partiti jridu jaslu jew se jagħmlu l-politika jew se jidħlu fin-negozju u fuq kollox iridu jgħidulna jekk l-istess liġijiet li japplikaw għalina japplikawx għalihom ukoll. Meta niġu għaksur tal-Kostituzzjoni dan il-jed ħad neħmin idejhom u tfajnih f'idejn il-qorti biex tgħidilna hi. Inħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom bro, iżda t-triq twila u riżorsi tagħna meta kkuntrastati ma tal-partiti huma li huma biex ftaħna kawża ġbarna 7,000 euro somma sabiħa u wara taħseb li ma napprezzawx kull f'kien ċentesmu li fdajtuna bih. Imma dawmen. F'20 biss ġabru 2.3 miljoni. Ma importax. Għalina kull ma jfissaru li se jkollna nistinkaw id-doppju triplu biex dak kollu li l-PLPN figuraw mill-indipendenza raw inreġgħuha normal. U jekk normali qatt ma kien nirrittawh għall-ewwel darba aħna ċ-ċittadini li l-lealtà tagħna mhix lejn partit jew ieħor iżda lejn l-unika ħaġa li hija tagħna bid-dritt. Il-pajis. Għaldaqstant jekk tixtieq li l-kampanja titwessa li jsiru aktar filmati ta' din ix-xorta, jekk tixtieq li dan ir-ritmu li qbadna jibqa' dejjem ħeġġek, iżżur kaxxaturi.com u tagħti d-donazzjoni tiegħek. Imma taqafx hemm. L-ewwel nett, intom li xogħolna diġà xerduh huwa grazzi għalikom li bil-ftit riżorsi l-għandna il-messaġġ xorta qed jidwi mal-irkejjen kollha tal-pajis u li lien minnu. Grazzi. Imma intom l-uħut li tafu li qed nistqarru sew. Imma ma tmexxux video bħal dan għax beżana żguraw ruħkom li żmien is-sikta spiċċa. Għandek xorti li twelit bniedem ħieles parti minn ġens daqs nitfa li xorta għandu rridni ta' pajjiż ħeħ f'idejh li aħna poplu sovran minkejja ċkunitna. Ara taħseb li tali privileġġ tista' tgawdih fit-tul mingħajr ma taqdi dmirek ta' ċittadin. Billi titfa' l-emblema ta' xi partit qabel il-bandiera tal-pajjiż. Ara taħseb li meta l-affarijiet f'soċjetà jaqbdu jitnawru, daqs kemm għandek id-dritt tgawdi dak kollu li hu Malti m'għandekx ukoll l-obbligu li tagħmel dak li tista' biex saħħit il-pajjiż. Titħares. Apparti li qegħdin ħafna, dawk l-uħud li tixtiequ li risq fl-inboxu pubblikament ma teħdux pożizzjoni. Li kieku intom kollha tingħaqdu mal-massa li diġà issemma leħna, tintebħu kemm intom fil-verità parti minn qawwa ferm u ferm akbar milli temnu. Oħorġu wiċkom għaddawlu l-kuraġġ li turu intom jitkattar ma' uħud li bħalkom qed jibżgħu jieħdu dak l-ewwel pass. L-unika ħaġa li l-ħażan għandu bżonn biex jirbaħ u li nies ta' rieda tajba. Ma jagħmlu xejn. Mela hemm xi ħaġa waħda illum. Xerred dan il-video ma kull imkien fuq il-profil personali, fil-gruppi, fil-paġni, fuq il-WhatsApp, l-email, ma fejn jiġi. Dejjem jekk tippreġa li tkun ċittadin ħieles ta' nazzjon li min-nuqqasijiet u l-immaturità kollha l'għandu qed jistinka biex ta' kuljum jimxi ftit il-qudiem. Ħuti Maltin, inselmilkom.